Id-debattitu bejn iż żoġ kontestanti għal kap tal-Partit Nazjonalista ma xandarx fil-jum ta' t-nejn, minn flog ġi rekordjat u se xandar it-tlieta fil axija Dan id-debattitu bejn Adrian Delija u Bernard Grek kellu jitmexxa mill-ġurnalista tax-Xandir Nazzjonali Ruta Majra, iżda fit-tmiem il-ġimgħa li għadda Għamġ li kbir bejn iż-żoċ kandidati tant li d-debattitu spiċċa ma kif pjanat. Minn flok id-debattitu sar rekordjat u t mill-assistent editor ta' Times Matthew Xwieb: Nġibdet l-attenzjoni li dan sar wara l-un-nofs sit-tesserati diġa evvotaw fl-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazjonalista. Is-sib fil l-Komissjoni Elettorali tal-Partit Nazjonalista ikkundannat laġir ta' Bernard Grek li kellem l-ġurnalista tal-PBS dwar id-debattitu. Il-President tal-Komissjoni Elettorali tal-Partit Nazjonalista Peter Fenek ġi kundanna ikkundanna l-kamp ta' Bernard Grek tal-l-kamp ta' Grek kellem l-ġurnalista ta' Xandir Nazjonali Ruta Majra. Fenek n-konferma li xaħat mit-tim ta' Grek kellem l majra u saħat li damma kellu xisir u kella tkun il komissjoni Elettorali elettorali tal-partit li tafżal il-ġurnalista jekk tixtieq tmexxi d-dibattitu bejn iż-żewġ kontestanti għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Aktar qabel il-kap nazjonalista Adrian Delija akkuża l tim ta' Bernard Grek li avviċina ġurnalista ta' xandir nazjonali sabiex influenza id dibattitu Fist uffiċjali Delija beda billi spiega l tim ta' Bernard Grek rezista bil-qawwa biex ma jisirx dibattitu fil-kampanja tal-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk Delia fetħilha bil-qawwa kontra l-kandidat ta' kontrih e kif akkuża l-team ta' Bernard Grek li avviċina l Majra sabiex jipprova jinfluenza. you <laughs> Delija kundanna l-aġir ta' Bernard Grek li wassal sabiex il-ġurnalisti ma jitħallux fil-liberta i wet u xolom minna jrindħil. Intan ftit wara Bernard Grek ċaħat l-akkużi ta' Delija u għall ma kienem ebda tip ta' pressjoni fuq xi ġurnalista. Madan kollu għall li kienem kuntat mill-kamp ta' Grek ma' Majra. Il-ġimma fil-axija u kolfist l-istazzjon nazjonali għalli fil waqt li ruta Majra ġiet avvaċenata biex tmexxi id-dibattitu. ma konfermat il-parteċipazzjoni f'dan الدبات تو